Il-Partit Nazzjonalista baqa' jikkonferma kemm is-sospensjoni ta' David Take hija finta li qal li se jibqa' sospiż għalissa ma se jibqa' deputat u kandidat nazzjonalista. F'konferenza tal-aħbarijiet il-partit ta' Bernard Grech wera kif qed jibqa' jiddefendi lil Take li ma ħallass il-vat dovuta lill-Istat fuq medda twila ta' żmien. Saħansitra permezz tal-kandidata tiegħu li għażilha biex titkellem fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Partit Nazzjonalista qal li Take ma setax jimxi b'mod iktar ġust minn hekk. Ma naħsibx jiena li bniedem jista' jimxi b'mod feru aktar ġust minn hekk. Lil Take Janice Ketkuti li ta' spiss tintgħażel biex titkellem għal partit ta' Bernard Grech iddefendietu biex ikun kandidat tal-elezzjoni ġenerali li jmiss u fit-tweġiba tagħha reġettatu palata. Naħseb jiena David Take għalinna u stess u rina u stess bl-attitudni li kif kandidat, kif membru parlamentari għandu jġib ruħu fis-sitwazzjoni li jinsab fiha.